Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. الغدوة الطيبة نلقاكم على القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejta lina għajnuna xirqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqaw bil-ferħ il-frott ta' t-tiġġiet tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ani mill-ktieb tal-Erf. In-nies ħżiena ma ħasbuwix sewwa u qalu bejniethom nonżbulu lill-ġust għaliex hu ta' xkiel għalina fi triqitna u kontra l-emejjel tagħna iċċanfarna għax niksru l-liġi. Jixlina x'immorru kontra it-talim li ħadna. Jgħid li jaraf l-Alla u jsejjaħlu bin il-mulej. Għalina u ċanfira tal-femiet tagħna naraw biss taħt għajnejna idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu ma tixbaħ lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folozz, jistmel id-drawiet bħal ħaġa moqżiża. Ħin isejjaħ tmiem il-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw u ġveru klimu. Naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla, jaqbes għalih Alla u jeħilsu minn l-edewa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min ħarsu.
Hekk ħasbuha, imma tqarqu momija minn ħżonithom. Ma femmux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma basrux li hemm ħlas għal qdusija, lanqas ma għarfu li hemm premju għal min hu bl-ħtija. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-ard tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Flimkien, rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija, baru ma sarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Flimkien, rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma. Iħares l-għadmu kollha. Ebda waħda ma tkissirlu, jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Flimkien, rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lut kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għall-Lut il-festa tal-Erejjex, wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi ħut min-nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxu biex joqtluh. Araw, b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbar tarfu li dan hu l-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju alla leħnu qal, intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. U ma fituħ, iżda ħadd minnhom ma metti deħ fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kienu qegħdin ifittxu li joqtluh għal darbtejn f'din is-silta qasira. Nisimgħu li kien hemm min lil Ġesu kienet ifittex li joqtlu. Mbagħad iktar quddiem jgħid fittxew jaqbduh. Fil-fatt hawnhekk Ġesu qiegħed qalb nies illi uħud minnhom aċċettawh, uħud minnhom irrifjutawh. Tal-kapitlu 7 ta' San Ġwan hemm idejat differenti fuq Ġesu. Hemm min jgħid li hu raġel tajjeb, hemm min jgħid li qed iwassal tagħlim tajjeb, hemm min jgħid irid iqarraq. Imma mbagħad fost dawn in-nies kollha kien hemm oħrajn li kienu qegħdin ifittxu li jeliminawh. U tajjeb illi aħna nħarsu lejn dawn in-nies u ngħidu x'kienet ir-raġuni. Kien għamel xi ħaġa ħażina ħafna Ġesu, xi delitt. Kien għamel xi
f'xi ħaġa li lilhom tant urtatom. Naraw illi f'diversi momenti fil-ħajja ta' Ġesu kienu qegħdin jaħsbu kif joqtluh, kif jeliminawh. U raġuni kienet il għaliex huma maċċettawx. U speċjalment maċċettawx il-Ġesu meta kienu qed jaraw il-mirakli li kienet jagħmel, it-talim li kienet iwassal, illi kien bniedem speċjali, li kien fil-fatt bin Alla, ma il-mument illi Ġesu jitkellem fuq xi ħaġa hekk ma l-ewwel iduru kontrih. Għalhekk kellu din l-oppożizzjoni sħiħa Ġesu fil-ħidma tiegħu u naraw illi hawnhekk diversi drabi ifittxu illi joqtluh. X'għamel Ġesu? F'din is-silta naraw kemm Ġesu mexa baqal u bi prudenza imma wkoll b'kuraġġ. Mexa baqal il għaliex għall-bidu fil-fatt laqas kien se jmur hemmhekk il-festa tal-Erejjes Ġerusalemm, din kienet festa li jagħmlu biex ifakru dak li Alla għamel mal-poplu Ludi meta salvhom. Imma għall-bidu ma kien sejjer. U mbagħad iddeċida li jmur imma mingħajr ma joqgħod jitfa' l-attenzjoni fuqu. Fil-fatt, fis-silta f'mument ieħor hawnhekk fil-Evanġelju ta' San Ġwan f'dan il-kapitlu naqraw illi l-qraba tiegħu bdew jgħidulu itla' għall-festa ħalli nies ikunu jafu min int. Ma Ġesu qalilhom le. Imbattela hawnhekk jgħidlek bil-moħħbi ġifieri mingħajr ma ġibet l-attenzjoni fuqu. Sal-mument meta mbagħad fit-Tempju f'Ġerusalemm beda wkoll hemmhekk ixandar il-kelma u jgħidilhom għax hawn l-enfasi qedaw jien ma ġejtx minn rajja imma kien hemm wieħed tassew li bagħtni, jiġifieri li hu mibgħut mill-Missier. Fil-fatt li naraw hawnhekk f'Ġesu huwa kemm il-prudenza tiegħu ma wkoll il-kuraġġ. Għax meta kien il-waqt imbagħad ħabbar il-kelma mingħajr biża' u quddiem kulħadd. Imma naraw ukoll illi kontinwament Ġesu ried illi n-nies jarfu li hu mibgħut mill-Missier. U li hu mhux qed ifittex il-glorja tiegħu imma l-glorja tal-Missier. U għalhekk kontinwament jgħid hawnhekk li kienu li bagħtni u jiena qed naqdi il-missjoni li tani hu. Issa hawnhekk għandna ħafna anki tagħlim tajjeb għal ħajja tagħna. L-ewwel nett illi aħna wkoll ġieli nsibu ambjent li ma jilqax il-kelma ta' Alla u nies illi jopponu dak li jrid Alla. Bħalma kien fi żmien Ġesu hekk tul is-snin tal-Knisja f'diversi postijiet ukoll hawn min verament ifittex li joqtol anki lil dawk li jwasslu l-kelma ta' Alla. Hemm postijiet oħra ifittxu li joqtlu l-messaġġ, li joqtlu dak li hu pożittiv fil-ħajja tal-Knisja u fil-messaġġ li twassal il-Knisja. Din hija r-realtà. U aħna nkunu konxji ta' din ir-realtà. U qatt m'għandha din tnissel fina l-biża'. Imma anzi, fuq l-eżempju ta' Ġesu stess, għandna nimxu dejjem baqal u b'kuraġġ. Baqal biex aħna ma nfittxux għal xejn il-konflitti jew nkella li niġbdu l-attenzjoni fuq nfusna, imma b'kuraġġ il għaliex il-kelma ta' Alla għandna nkomplu inwassluha. U speċjalment meta narfu l-enfasi li jagħmel Ġesu hawn
li jgħid kien il-missier li batni hekk niftakru li aħna mibawti minn Ġesu meta qal morru fid-dinja kollha xandru b'xarat tajba. U għalhekk għandna nkomplu nwasslu l-kelma ta' Alla baqal u b'kuraġġ. Nitolbu l-mulej illum fid-dawl ta' din il-kelma tiegħu biex jagħtina dejjem din l-imħabba lejħ illi tmexxina f'dak kollu li nagħmlu, dak kollu li ngħidu, u biex inkomplu inwasslu il-kelma tiegħu b'ħafna għaqal imma dejjem bla biża' bil-kuraġġ. Nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dejjem dak li huwa taġid għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej dejjem il-kuraġġ li jgħinna nelbu il-biża' biex nagħtu dejjem xhieda tiegħek u nwasslu l-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku biex inti tkompli tgħinu ħalli jirkupra saħħtu u jkompli jaqdi l-missjoni li fdajtlu fidejh nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vittmi tat-terremot fil-Myanmar u t-Tajlandja għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu biex ikomplu jagħmlu dan ġenerożità u b'impenn kbir nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem u li jilqahom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla inti ħejjejt għalina għajnuna xierqa tina li s-sagrifiċċju li nofrulek kien għaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safi għand dak li waqfu għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżam fina drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, taqwi fina drawwiet tajba u troddinna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna.
bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur da dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġim Qazzo, Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna tobitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġri iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Amen mulej li bħalma nħallu warajna li moddi tagħna u nitlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu f'femmit qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies, volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platta ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Talbu llum għall-familji li għaddejjin minn diffikultajiet biex isibu l-appoġġ u s-sapport li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waħfrilna dlubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
u Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum u aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina ninti omna li kisma tal-btana, dak it-wilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina d-dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-dbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna d-nubitna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina ninti omna li kisma tal-btana, dak it-wilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna d-nubitna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisan berek frott ta' ġuftijek Ġesu.
Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Simarik Maria bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Maria Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubitna, ħarisna minna tal-infern, u ġenere kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwallejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan at-turufnament il-Ġesu fratt imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija u ħelwa Verġin Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak berkinti fost nisa mpirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Malla Tlopalina Midimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-difuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. it-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob
Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Għafrilna nitolbu mulejn. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulejn. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġel tħolla lina fit-taqbida kun int l-għajnuna ta' kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' ninferi xitan u l-ispiriti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li kalla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddi Giuseppe kummissir lejna wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu
Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Ruskassismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.